Għadu l-isptar jissilet tal-ħajtu r-raġel Libjan li kmien il-ħadd filgħodu spiċċa aggredit f'Bormla bil-pulizija tarresta 3 persuni. Il-Libjan għandu 36 sena u stqarrija tal-pulizija konfermati li hu sofra ġrieħi serji kawża ta' daqqiet ta' sikkina. Kien il-ħabta ta' 8:15 tal-ħadd filgħodu x'kien il-Libjan residenti l-imsida irnexxielu jwassal sal-Assa ta' Bormla u stqarri li kien għadu kif ġie aggredit f'residenza fi triq il-Madonna tal-Grazzja. Minnu fih intalbet l-assistenza medika fejn il-vittma ngħata l-għajnuna minn tim il-wasal mill-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġie ċertifikat illi jinsab fil-periklu tal-mewt. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li ftit qabel kien seħħ argument li fih il-Libjan allegatament ġie aggredit minn 3 irġiel barma f'daru u wara ħarbu mill-post. L-investigazzjonijiet minnaħa tal-Pulizija waslu biex aktar tard l-allegat aggressuri, żewġ irġiel ta' 33 sena u ieħor ta' 34 sena, kollha residenti Bormla ġew arrestati u qegħdin jinżammu fil-lokab tal-Pulizija fil-Furjana u mhux esklusi li jitresqu l-qorti fis-sigħat illi ġejjin. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Elaine Rizzo li fetħet inkjesta filwaqt illi l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.